Il-minuta tibda issa. Nicole Kutajjer, uffiċjali prinċipali tal-marketing. Nicole, min fejn beda l-interess tiegħek għat-turiżmu? Min mindu kont żgħira kelli dak l-interess biex niskopri l-għala turist jażel Malta bħala destinazzjoni tiegħu. Għax jolqotek l-iktar minn kultura Maltija. Hemm ħafna valuri Maltin li jagħmluna uniċi minn pajjiżi oħra, però dik is-sens ta' wieħed Malti jkun gburi l-assets li għandu hija valur inkredibbli li għandna mal-Maltin. U fuq xi taħdem bħalissa? Mela bħalissa għandna t-tielet edizzjoni ta' Museums by Candlelight, wara ġiex edizzjonijiet ta' Museums by Candlelight li seħħu fil-Virgu Heritage Malta, rad dak l-interess li offra l-pubbliku, allura se testendi di l-istadina biex issa il-pubbliku jżurna ġewwa l-Belt Valletta. Ħajkonna 3 siti miftuħin għall-pubbliku li huma il-Mużew Nazzjonali tal-Arkeoloġija, il-Palazz ta' Gran Mastru u Muża. Ħajkun hemm eluf ta' xemat mixawlin u dak ħajkun esperjenza differenti fejn viżitatur jista' jżur mużew jew sit tagħna b'lenti differenti.